Fit-3 snin li ġejjin se nkunu qed naraw aktar bastimenti simili għal dak li daħal fil-port il-kbir il-ġimgħa, ix-Shabab Oman 2, bastiment ta' Royal Navy tal-Oman li huwa meqjus bħala wieħed mill-itwal bastimenti li qatra l-port il-kbir, twil 85 metru. Biex bekk dan il-bastiment beda triq ta' preparazzjoni għall-avveniment akbar li se jittella fis-sena 2020, kif spjega Edward Zammit mill-Awtorità Maltija t-Turiżmu. Qegħdin nistmaw li jkollna madwar 30-35 bastiment ta' dan it-tip li jiġu kollha fl-istess ħin u minn Malta jitilqu għal destinazzjoni oħra f'Tellieqa. Però it-Tellieqa mhijiex biss il-ħin l-speed hija l-esperjenza li joffri l-istess bastiment kemm jirnexxielu jattira trainees, kif jitrenjhom. Abbord dan il-bastiment kien hemm total ta' 58 baħħar, fosthom il-kmandant tal-bastiment Ali Al-Hosni li spjega kif l-aktar ħaġa li laqtitu kienet iż-sbuħija tal-port il-kbir. Madankollu spjegalna dwar l-iskop ewlieni li għalih dan il-vapuri baħħar, dak li ħareġ il-baħħara. The life in the ship is very good. We have 36 trainees, 24 male and 12 female. And we do sail training for them. This group, they have joined us in Southampton. Il-kap eżekuttiv ta' Yachting Malta Wilfred Buttigieg jgħidilna x'għandu differenti l-port il-kbir li jiddistingwixxih minn portijiet oħra. Dan il-port jirrappreżenta l-istorja, mhux biss dik Maltija, imma jkolli ngħid oltre il-limiti ta' Malta nfisha. U apparti bla dubju il-bellezza estetika tal-port. Il-fortifikazzjoni dejjem tħalli impatt fuq kull min jagħmel visita f'dan il-port u l-kaptan stess dil-ġimgħa qalli meta waslu qalli kelli nies ġodda fit-tim tiegħi li qatt ma ġew Malta u baqgħu impressjonati biż-sbuħija tal-port. L-avvenimenti li se jsiru tul dawn it-3 snin se jkunu possibbli bis-semmu l-għajnuna tal-Gvern Malti, kif qal il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna. U jpoġġi l-Malta fuq il-mappa għal kwalinkwa event. Kan għandha l-Middle Sea Race u din sa tkun event oħra li jiġu dawn it-tall ships li huma grandjużi u allura huwa b'dan mod li l-Gvern jissapportja dawn l-events għax jara li dawn se jkollhom spillovers kbar fuq l-ekonomija Maltija.